kien fit-18 ottubru tal-1962 Meta numru zaħir ta' nies ħerqana biex isaħħu t-tixrid tal-kultura Ġermaniża fil-gżejjer Maltin, aċċettaw l sedina tal-Kavalier Elaja Zammid, li dak iż kien il konslu Ġenerali tar-Repubblika Federali tal-Ġermanja f'Malta. Sabiex jiltaqgħu fl-uffiċċju tiegħu f'dik li kienet stradarjali il l-Belt Valletta, sabiex tiġi ffurmata assoċjazzjoni bil-ħani li jitrawmu relazzjonijiet aħjar bejn iż-żewġ nazzjonijiet. Waqt din il-laqgħa fil tal-Ambaxxatur dak iż-żmien Unit, il-membri prezenti iffirmaw ftejm li -well formalment u legalment lil German Multi Circle. Eżattament 60 sena wara, il-relazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi kompli saħħa inkluż fil-livell tal-kuntat bejn iċ-ċittadini rispettivi tagħhom. Palissa, seba' żgħażagħ Ġermaniżi qed joqogħdu Malta sabiex jagħmlu xogħol ta' volontarjat ma' numru ta' qdiet lokali. Wieħed minn dawn iż huwa Josa sadem, li għal dawn l-aħħar xhur kienet jikkontribwixxi mod volontarju għas sit lokali kellimni.com. Sit il-joffri wens għal kull minnet uħossu I came here to Malta to volunteer for one year um, with several, several other people. We are seven in total. We are all from Germany and we volunteer in different uh, projects. For example, I work at the project Kilimni.com from SOS Malta, which is an online counseling service. We offer a free online chat. And what I'm doing together with one of the other people is we do mainly social media work. We go into schools, tell them about um, things like mental health, bullying, and calumny in general.